Ġejt innominata minn Marija Muscat biex nipparteċipa f'din il- well, din it-turija ta' solidarjetà ma' daw kollha li jibatu mill-kundizzjoni tal-ALS. L-ALS hija marda neuroloġika u sfortunatament sal-lum ma tmemx kura. Jidher li wkoll sfortunatament m'għandniex biżżejjed riċerka għaddejja fuqha din. Dawn huma nies li jiena naf personalment minnhom li jibatu ħafna u rrid inselmilhom minn hawnhekk u dak li qegħdin nagħmlu ma' mhuwiex biżżejjed u rridu nibqgħu nagħmlu nkomplu nsostnu, imma wkoll rrid insellem lill-familjari tagħhom. Hemm ħafna familjari li minħabba li għandhom xi membru tal-familja tagħhom din it-tip ta' kundizzjoni tal-ALS ibatu ħafna wkoll. U allura din id-daqsxejta dexa żgur li mhux ħa tkun biżżejjed biex aħna nkunu biżżejjed solidari ma' dawn ħutna Maltin u Awċin u wkoll daw kollha fid-dinja. Mela, fidej, saħlek fidej. Bħala KSU mal-Student Università u l-organizzazzjonijiet intajna għek biex naraw kif taħmu flimkien mal-Presidenza u għal daqstant ġiet l-opportunità dil-kawza ġusta. Fidej, sa najdilkom wara. Nomina u koll l-sitt MPs Maltin biex jenaqdu ma' dit-turija ta' solidarjetà għal dawk li batu mill-kundizzjoni tal-ALS.